L-eks-direttur tal-Electrogas Paula Bologna mhux se jwieġeb aktar mistoqsijiet dwar l-Electrogas għaliex qed iħossu trattat ħażin u bħala suspettat bil-mod kif qed isirulu d-domandi mill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Kif il-PAC kompla jiddiskuti l-kuntratt tal-Electrogas, Paula Bologna kellu jkompli bix-xhieda tiegħu. Iżda fil-bidu tal-laqa, l-avukat tiegħu ddikjarat l-invista ta' dawk li sejħet insinwazzjonijiet li saru fil-laqat preċedenti tal-PAC u anke fil-kuntest li l-qorti ta' twissija dwar din l-imġieba fl-14 ta' Ġunju li għadda, ix-xut eżerċita id-dritt tas silenzju u ma wieġeb għall-ebda domanda. Id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadame qal li din hija analiżi suġġettiva għaliex il-PAC għandu regoli ċari dwar ix-xhieda. Id-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina minnaħat insista li l-Kumitat għandu jipproċedi bil-mistoqsijiet biċ-ċermen isostni li għandhom isiru l-mistoqsijiet u l-Kumitat jiddeċiedi jekk għandhom xikunu mwieġba. Jekk ma jsirx dan, il-każ ikun riferut għall-Speaker. Id-Deputat Nazzjonalista Rejn Kallus minnaħat tiegħu qal li ma jistax jaċċetta li xut jiddikjara minn qabel illi mhux se jwieġeb il-mistoqsijiet meta lanqas jaf x'inhuma. Fil-fatt id-domandi tal-PAC lil Lapa Bologna xorta saru. Fost l-oħrajn dwar l-ewwel kuntratt mas Sokar biex issir azzjonista fl-Electrogas, iżda x-xut qal illi mhux se jwieġeb u kien mistoqsi iżda ma weġibx dwar jekk il-kuntratt mas Sokar sarx qabel l-elezzjoni tal-2013, jekk kien xu li jagħmel l-ewwel kuntatti mas Sokar, jekk hu kellux laqat ma' nies fil-gvern tal-Azerbajġan, jekk kellux kuntatt dirett mal-President tal-Azerbajġan Aliyev, jekk kellux kuntatt ma' qraba ta' Aliyev, jekk kienx kruċjali biex membri tal-familja ta' Aliyev iżuru Malta, għaliex Sokar spiċċat mill-Electrogas, jekk kienx jaf li Sokar hija kumpanija tal-Istat tal-Azerbajġan bl-involviment tal-President Aliyev u jekk hemmx raġuni għaliex minn tant kumpaniji fid-dinja intgħażlet kumpanija mill-Azerbajġan. Saru domandi wkoll dwar ir-relazzjoni ta' Apa Bologna mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, jekk hux dilettant ta' xi sport, jekk id-dar għandux mejda ta' table tennis, jekk Joseph Muscat u Edward Zammit Lewis ikunux mistiedna jilagħbu table tennis id-dar tiegħu u jekk kellux influenza fuq Muscat u Zammit Lewis. Id-Deputat Carola Aquilina spjega li qed jagħmel dawn il-mistoqsijiet biex jistabbilixxi l-ħbiberija mal-persuni illi iddeċidew il-kuntratt tal-Power Station il-ġdida. Intant wara diversi interruzzjonijiet, id-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina sfida lil Glenn Bedingfield biex imur miegħu għand il-Kummissarju tal-Pulizija u jieħu miegħu lil Paula Bologna brabta mal-istejjer fejn issemmiet il-kumpanija tiegħu Kitty Wake u l-flus relatati.